Filwaqt li fl-ewwel kwart tal-2019 kien hemm 4547 persuna dipendenti fuq l-assistenza soċjali, dan l-ammont naqas b'aktar minn 1000 persuna sal-ewwel kwart ta' din is-sena għal 3527. Dan ifisser li wieħed minn kull erba' li kien ikollhom bżonn dan il-benefiċċju illum sar ifendi għal rasu grazzi għal ħemel ta' miżuri li żdiedu fl-aħħar snin minkejja l-isfidi bla preċedent li pajjiżna għadda minnhom ukoll mill-2020 lil hawn. Imqabbel mas-sentejn ta' wara l-kriżi ekonomika ferm iżgħar tal-2008 dak iż-żmien kien hemm żieda ta' kważi 900 persuna fuq l-assistenza soċjali taħt Gvern Nazzjonalista. Dan wassal ukoll biex sa tmiem dik il-leġislatura fl-2013 kien hemm aktar mid-doppju tal-ammont preżenti jiddependu mill-assistenza soċjali. Sa dan it-tant fl-aħħar 5 snin ukoll jirriżulta li kien hemm tnaqqis sinifikanti fl-att ta' single parents fuq l-assistenza soċjali. Fil-fatt mindu sar Prim Ministru Robert Abela single parents fuq dan il-benefiċċju niżel b'aktar minn 400 minn 2477 fl-2019 għal-2036 issa biex ġenitur singolu minn kull 6 dipendenti 5 snin ilu illum qed ifendi mingħajr din l-għajnuna fejn jitlu persuni fuq l-allowance supplementari dipendenti li huma l-aktar anzjani niżlu b'aktar minn 2700 persuna minkejja li naqset id-dipendenza l-infiq tal-Gvern fuq il-benefiċċji soċjali flok naqas kif kien jiġri taħt gvernijiet nazzjonalista żdied b'investimenti sinifikanti f'dan il-qasam ta' fejda biex tela għal 398 miljun euro fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena. 5 snin ilu dan kien jgħod tal-243 miljun euro li jfisser li fuq perjodu relattivament qasir l-investiment żdied b'64%. Taħt l-aħħar Gvern Nazzjonalista l-ammont allokat kien ilħaq kważi nofs ta' dak preżenti minkejja li dakinhar dawk dipendenti fuq assistenza soċjali kienu id-doppju tal-lum. Grazzi għal miżuri tal-budgets konsekuttivi żdied l-ammont direzzjonat lejn il-carers l-istess ġara fejn jitratta Children's Allowance. B'differenza għal żmiet oħrajn l-anzjani wkoll ma tħallew xarrieħhom f'dan il-mument. Min barra li tal-akbar żidiet fl-istorja fil-benefiċċji l-Gvern immexxi minn Robert Abela daħlu wkoll miżuri ġodda bħal Carers Grant u l-mekkaniżmu addizzjonali għall-għoli tal-ħajja waqt li wessa l-eligibilità l-in-work benefit u tejjeb il-ġenerożità fit-tapering of benefits.